Aħbar ġriet li waqfitna, ta' ħajjitna rajna mrar, fejn qatt bsarna li wieħed minna f'dinja oħra issa mar. Dinja l-ewwel strofa ta' poeżija li kiteb Matthew Tonna Guilford fuq il-paġna tal-Facebook ta' Charles Brignone li tilef ħajtu traġikament fl-ibħra Maltin fl-aħħar sigħat. L-aħbar tal-mewt ta' Brignone ħallet lil diversi persuni f'dieqa kbira uħud minnhom jesprimu d-dwejjaq tagħhom fuq il-Facebook u saħansitra bidlu ritratti fuq il-profil tagħhom ma' ċoff f'iswed b'sinjal ta' luttu. Jispikka l-aspett ta' ġenerosità f'ħajjat Brignone b'sieħeb ibnu Dusty Kassar jiftakar kemm il-darba kienu wassalhom għat-training tal-futbol. Ħabib ieħor tiegħu Johan Cini kiteb dwar l-imħabba li Brignone kellu lejn il-kunċizzjoni kemm kont ħobba lil Bormla u lil padruna speċjali tagħna. Ejdilha tieħu ħsieb lil familtek u lil Bormla tagħna. Tkun Bormlista veru u xempju ta' kif għandu jkun kulħadd. Hu pjaċir fejn l-Immakulata u għejdilha li aħna nħobbuha u tuħu ħsiebna. Stephen Paris qal li mhux se jinsaqat lil Brignone. Ejdilha lil padruna tagħna li aħna xi ftit egoisti u pretendejna li inti tibqa' magħna. Ejdilha tuħu ħsieb martek u ibnek dak l-anġlu li jkun magħna. Mhux ser ninsik qatt sieħbi. Qed jinfalson kiteb dwar il-valuri sbieħ li kien jos Brignone. Tlifna Bormlista veru fejn kienu jkun hemm biċċa xogħol kont issibek minn ta' quddiem mingħajr ħafna daqq ta' trombi. Strieħ fislim ħabib. Skur li jeħdejn dik li intant kontos f'qalbek. Mill-messaġġi fuq Facebook joħroġ li dan ir-raġel deskritt bħala tal-familja u eżemplari se jħalli vojt kbir, mhux biss fost il-familjari tiegħu, iżda wkoll fost dawk kollha li kienu jafuh, partikolarment il-ħbieb Bormlisi.